Franġesku il-kontest mit teologija tiegħu. Biex nifmu l-fratelli tutti, irridu nifmu minnu Franġesku u dak li għadda minnu. Jorge Mario Bergoglio huwa bniedem li għadda minn ħafna, speċjalment waqt id-dittatura Arġentina li kienet waħda feroċi ħafna, u anki fil-krisi ekonomika u finanzjarja li għadda minnha pajjiżu. Ħafna drabi u mar kontra dawk il-persuni li qed imexxu. Fiż-żewġ ċirkostanzi seta' jara b'mod konkret dak kollu li jħallu l-azzjonijiet ħsiena, speċjalment ta' dawk min ikun fit-tmexxija. Fattur importanti fi Franġesku hija t-teoloġija tan-nies, jew kif nafuha bl-Ingliż the theology of the people. Din it-teoloġija bniet fuq ċertu ferat ta' teoloġija li nibtu fl-Amerika Latina fit-tieni nofs tas-seklu 20. U tista' tissawar fi erba' prinċipji li anke narawhom fl-Evanġeli Gaudium, enċiklika oħra sabiħa tal-Papa, li huma dawn l-erba'. Il-priorità ta' żmien fuq l-ispazju, l-importanza tal-għaqda fuq il-konflitt, il-priorità ta' realtà konkreta fuq l-ideat u s-superjorità tal-għaqda sħiħa fuq il-partijiet. Din it-teoloġija titlaq mill-fatt li l-imħabba onesta u sinċira għall-Alla ippratikata fil-livell lokali timmodella l-għarfien teoloġiku u l-imċieba reliġjuża tal-Knisja fuq livell globali. Imissa ngħaddu għal spjegazzjoni żgħira fuq dawn l-erba prinċipji. Il-priorità ta' żmien fuq l-ispazju. Din hija marbuta mill-fatt li l-bniedem irid ikun iffukat fuq id-doni li taħħalla u mhux fuq il-kwadam personali. Dan ifisser li jien bħala persuna ma ridx inkun iffukat fuq dak li se naqla' issa jew dak li se nipposjedi fuq il-ġitt materjali, imma għandi naħseb fuq l-impatt ta' dak kollu li se nagħmel u li dan l-impatt se jkollu fi żmien. Dak li verament tajjeb se nħalli warajja. Jekk nimplementawha dan f'kuntest lokali fejn bħalissa għaddejja diskussjoni sħiħa fuq l-iżvilupp, għandna rridu naraw x'se jkun l-iżvilupp, dak li se naqalu issa jew dak li se nħallu għal ta' warajna. L-ambjent li jistgħu jgawdu t-tfal tagħna. B'hekk inkunu ninterpretaw mod iktar prattiku dawn il-prinċipji. It-tieni prinċipju: l-importanza tal-għaqda fuq il-konflitt. Dan naraw ħafna fi Franġesku li jfittex ħafna id-dialogu u jibni fuq li b'mod konxu nafu d-differenzi ta' bejnietna u nidħlu fid-dialogu miftuħ u onest mal-oħra. L-importanza ta' realtajiet konkreti fuq l-ideat. Fuq dan il-kunċett timbet l-imħabba ta' Franġesku għal-foqra u anki meta jitkellem fuq il-Vanġelu, speċjalment meta ħna nisimgħu kull nhar ta' ħadd fl-Anġelus. Fl-Anġelus il-Vanġelu ma jibqax xi ħaġa astratta, imma l-Vanġelu tal-ħadd il-Papa jinterpretah b'mod konkret f'azzjonijiet prattiċi. Per eżempju, il-Papa jikkritika ħafna li aħna nitkellmu fuq l-oħrajn dik li hu jħobbi se jħilab jekkeriċċa fl-Anġelus. Kristu ma jibqax xi ħaġa astratta, imma jiġi xi ħaġa konkreta, f'azzjonijiet irid jissajra f'dak kollu li nagħmlu. Is-superjorità tal-għaqda sħiħa fuq il-partijiet. Dan ifisser li l-azzjonijiet tagħna kollha jagħmlu differenza. U ma nistgħux naħsbu biss fuq il-partit tagħna, ma rridux naħsbu biss b'mod egoistiku li dak li se nagħmel mhux se jkollu impatt fuq l-oħrajn. Le, il-partit ta' kulħadd, ta' kull wieħed waħda minnha se jkollha impatt fuq l-oħrajn. Dan naraw pereżempju fl-enċiklika Laudato Si, u għalhekk qed li din l-enċiklika tiġbor fil-għattalin kollu tal-Papa, fl-enċiklika Laudato Si, il-Papa jsejħinna għal azzjonijiet konkreti favur l-ambjent. Li l-azzjonijiet tagħna kollha kemm aħna, żgħar kemm
mu mażar si jaffettwaw it-tibdil fil-klima mad-dinja kollha. Imma x'jagħmel differenti din l-enċiklika Fratelli Tutti minn enċikliċi oħra? Fi Fratelli Tutti, il-Papa kif qatt jerġa' jesplora t-tagħlim kollu tiegħu. U għalhekk hija ngħidu li din l-enċiklika hija r-regal tal-Papa għal żminijiet. Hija enċiklika wiesgħa ħafna tinqasam fi tmien kapitli li kollha jittrattaw temi partikolari. U hawnhekk se nkunu qed naraw kapitlu kapitlu x'qed jgħidilna l-Papa din l-enċiklika.